Andrew Atsopardi on 103 Malta's Heart. Mela, miħaj, issan di tlet kandidati li sen namlu dibattitu politiku maħħom sen trattaw diversi temi. Miħaj, fil-fat għandi li Sandra Gauci li jgħatoroċ fu il-sitt u t-naġil distret fu l-istat tal-ADPD, hija edukatriċi, hija għallima tal-Taljanu xek, Sandra. L-avukat Pola Mifsud Bonnici fu l-ewwel distret u l-avukat Amanda Spiteri Grek illi għatuħroċ fuq it-tini, madu fil-askriptom, it-tini u r-raba, u xek, it-tini u r-raba distret. Ma konċ naf li Amanda ija avukat, u għal-klu għu għu interessanti, Amanda, illi meta jkonna l-irġiel, it-titlu ma ninsewħ għat. Aħna l-ġurnalisti, aħna l-minnet jiktef fil-gazzetti, dejjem ija. Imma f'daqqa waħda meta jkunna min-nisa għanda tendenza, s-sir Amanda, s-sir Pola, mhux għat-titlu imma donnu għax mara. Ankemm hekk hemm diskriminazzjoni. Ankemm hekk għandna problema. Għaniskju. Ħanisqar mhux kwestjoni ta' titlu għaliex jiena vera nemmen li wara kollox kulħadd indaq. Imma qed nifhem l-argument u ekku. Ta' attent għax illum f'minanza. Għaliex qegħdin minanza. Mhux is-soltu, mhux is-soltu. Ħa nitlaq minn dal-punt Sandra, ġifieri il-mara fix-xena politika. Meta inti bdejt titkellem li imma ħajra tidħol għall-politika, li r-reazzjoni tan-nies x'kienet tal-forsi tal-familjari tiegħek xi tivvintaġ m'għandekx biżejjed inti. Mela, law jiena kienu n-nies li ħeġġuni għall-politika x'kienu jaraw il-vlog tiegħi, l-ABS News, u kien jduli Sandra għandna bżonn nies bħalek, għandna bżonn nies bħalek. U jiena bdiet toġobni din l-idea, il-problema kienet li narid il-libertà li xorta nibqa' nikkummenta il-partiti tal-PN u l-PL u rajt li at this point in time ma jirriflettux il-prinċipji tiegħi. U allura ddeċidejt li dak iż-żmien nidħol mal-PD. U ġimgħa wara mbagħad eżatt ma li tħalt jien ingħaqad mal-ADPD. Issa bħala familja l-familja tlifta kollha. Spiċċajt orfni, għaliex inġija minn familja laburista qawwija ħafna, daw irqatawni kompletament. L-iktar ħaġa li weġġatni kienet meta hija għalli tgħidx li inti oħti għaliex iġibni fil-problemi ma tax-xogħol. U dik hija ħaġa li weġġatni ħafna. Kelli ġbir. Għadna għadna b'din is-sitwazzjoni ġbir dal-pajjiż. Iva fehm hija jkellimni ta' imma l-biża tiegħu hija għandna dis-sitwazzjoni. Jien għandi tsijiet minn naħat ommi li huma laburisti akkaniti ma jkellmunix. L-ommi ma jsidnuwix it-tieġ imħabba fija. Għax jgħidu għax it-tifla tiegħek qed tgħid kontra l-gvern. Iġifieri, jiena lili għamil li trid ma tweġgħalix l-ommi għax hemmhekk imbagħad nitlifha. Iġifieri dawn affarijiet li qed ngħixhom, qed ngħixhom. Kelli tsija oħra tgħidli anzi maħriġ man-nazzjonalisti x'kieku qas inkellmek. Iġifieri, jien spiċċajt orfni. Naddottaw kaħna. Għandna l-avukati li jgħinuna fil-film. Eżatt, din hija fit 2022 jiddispjaċini ngħidha. Hija ħasra. Ħasra ħafna l-familja, imma din hija deċiżjoni li għażilt u nemmen bil-kuxjenza li għall-prinċipju li nħaddan nibqa' għaddejja kif qiegħda. Jekk tippermettili, Sandra, nassigurak assolutament li aħna nilqgħu f'ħdanna u ma tagħmlix distinzjoni, kulħadd l-opinjoni tiegħu, jiena nemmen lajn timara kompli jaħdem għaliex għandna bżonn ninvestu f'aktar nisa. U l-argument huwa mhux għax mara jew inkellax raġel. Imma x'aħna rridu ninvestu fl-individwu, fil-kapaċitajiet tiegħu u fil-viżjoni tiegħu, nibqgħu naħdmu bla jeda, nawgurali. Pola, inti tiddifferenti għax inti ġejja minn familja insomma. Komplikata. Inti tiġej familja komplikata. Lo ħaġa x'inti l-papa tiegħek sellimlu l-Dr. Andrew li kien mal-parti mill-Partit Nazzjonalista għamel żmien twil ħafna jaħdem bħala segretarju parlamentari. Anyway, ħadem ħafna. Però ma ta' kellek it-tsiju laborist. Kellek it-tsiju, mhux laborist biss issa, u mhux biss ħareġ mal-Labour, u mhux biex kien kandidat tal-Labour, imma kien anki żmien Prim Ministru ta'. X'kienet id-dinamika dak iż-żmien? Aħna familja jiena jiddispjaċini Sandra fil-fatt. Dr. Ugo li ġitzi. Sandra għaddejja minn din is-sitwazzjoni, jiena fil-familja tiegħi din ma teżistix. Aħna ħallejna ma stajniex nħallu l-politika lilin mill-familja tagħna, imma l-opinjoni diversa naħseb illi ħallejnija isseħ propju fil-familja tagħna. U allura jiena ma kellix daw iċ-ċirkostanzi, kienu żmien diffiċli ħafna meta kemm il-papa kien
fil-parlament fl-oppożizzjoni u anke l-karm dak iż-żmien kien il-Prim Ministru u viċi versa ma kienu sitwazzjonijiet faċli għaliex kien hemm diverġenzi qawwijin anke dwar l-kwistjoni tal-iskej, l-kwistjoni. Il-probabilità li fil-kwistjoni fil-incident tal-barrani fil-fiz u kien fuq l-helikopter fuq u Antoine kien isfel miexi fid-direzzjoni. Kienet komplikata, imma ovvjament dejjem irrispettajna l-opinjoni diversa għadna sal-lum. Jiena manke l-karm nitkellem normali u anzi niċċajtaw fuq il-biċċa ta' xogħol xu jħobb jinkien u jiena ninkieħ lura. Imma detz anke l-karm. Ma tafx sejtek il-vot kieku kien imma. Hekk naf mhux ħanajdlek. Amanda, inti minn fejn nibtet il-ħajra tiegħek fil-politika? Mela ħanibdew minn hemm. Jiena bint il-ħaddiem, jiġifieri jiena missieri dejjem għallimni li kulħadd jista' jasal. Jiena tallimt, missieri kien jaħdem ix-ship building u dejjem kien jgħallimni li dak li jagħti lil hija anke f'termini ta' għodda jiena kien ikolli l-istess għax kien jemminni u rawwimni li kulħadd jista' jilħaq. U jiena daw il-prinċipji dejjem ħaddantom u bqajt sabiex meta dejjem irraġunajt li dak kollu li inkapaċi jiġini f'moħħi jiena rrid iwettqu. Però dejjem kelli l-prinċipji soċjalisti li jiena rrid nejn il-minu batut u l-minu vulnerabbli u anka dak li kiseb jekk jista' jikseb iktar jiena u nista' nkun ta' mħadda. U dejjem daw il-prinċipju għajnuni biex nersa lejn il-Movement Laburista. Lejn il-prinċipji Laburisti. Kont ħalt naħdem ma' One News fi 98, ġifieri kont mezzi ta' xandir naqra l-aħbarijiet, kont fil-kamra tal-aħbarijiet u dawn bdew jalmuk u tibda tara l-dimensjoni u inti l-prinċipji tiegħek tibda tqarribhom iktar lejn dak illi inti għandek tersa bħala direzzjoni. Bdejt nallem, għamilt 20 sena, nallem fl-iskel tal-istat u hemmhekk jiena mbagħad bdejt kont nallem il-Malti u nilqab sodisfazzjon kbir li l-lingwa Maltija fl-aħħar ħantu ftit aktar imbottatura li xhu nemmen verament li din hija l-lingwa unika li rridu verament nieħdu ħsieb. Imbagħad minn hemm iddeċidejt li nibda l-studji tiegħi għal-avukat, ma kienx faċli għax ikollok il-familja u titilħaq mal-familja, mal-xogħol. Mal-istudju ma kienx faċli, kelli ħafna lieli bla marqat, però naf li ma kontx waħdi għaliex din hija realtà. U llum il-ġurnata tħajjart illi issa nipprova wkoll inservi lill-poplu bil-kandidatura tiegħi mal-Partit Laburista. Meta taraw dak li ġara u diversi politiċi, Sandra, li spiċċaw in the eye of the storm, jew huma ġabu lilhom infushom in the eye of the storm, mhux hekk, jiġifieri nies bħal Konrad Mizzi li da kellu karriera bħala kellek il-David Take li kienet jagħmel f'opinjoni tiegħi pressjoni u xogħol tajjeb ukoll, jiġifieri ċirkostanzi huma differenti ta' mhux ma jinkwitakx li inti tispiċċa f'dik is-sitwazzjoni, x'irid iżommok milli tispiċċa, x'irid iżomm politiku. X'iżomm il-politiċi milli jsibu ruhom jinqabdu f'din il-lixka ta' problemi. L-ewwel ħaġa inti sempliċi, iżomm mal-liġi. Għandek liġijiet, għandek suppost kodiċi ta' etika u żomm miegħu. Hija l-iktar ħaġa sempliċi u bażika. Daw li ġralhom li ma bdewx mal-liġijiet li tidher xi ħaġa daqshekk sempliċi, però hekk ġralhom, wieħed ra kbir bħal Konrad Mizzi, għax dak seta' jagħmel ħafna ġid mela bil-fatt għamel il-ħsara kemm għalih u kemm għall-pajjiż u ridu nħallsuha minn butna, u tgħid ukoll. Iġifieri li jgħid dawk iż-żewġ eżempji. Eżatt, u nsurtaw irġiel marħilu. Li tittamel kull ma u timxi mal-liġijiet. Il-problema li llum qed nara hi li l-ħażin niġġustifikawh. Għax dak imma taħx fi żmien u l-Ermalta kienet sejra tajjeb, jew imma dak taf kum jitkellem tajjeb kontra daw l-affarijiet, niġġustifikaw il-ħażin. Dik hija xi ħaġa li jiena ma niflaħix. Għaliex sirna dik il-mentalità fej u hija jgħaddi ħalli ħajsraq niftit, imma jiena tingawdi miegħu, ħalli ħajkun korrot, ħajfotti. Jena xorta qed tini ċekk. Mela, la semmejt din, għan nisimgħu din l-istorja, din kwetanti, Amanda, u nixtieq lilek tikkommentaw. X'qal
Sur de Bono Grek il-biraħ waqt attività. Għan nisimaw xqalu, nasib t-tizaw l-earphone, zaw l-dawnek joġobkom. Ħarġet mit-times dal-ħodu, iġifiri inqas minn satej ilu, nishti il-kommenti ta'kom, għan xqal. Darba ġi wieħed, għaxina jaqbdu miħi, għalli kolla korrotti, irżew xaħat, għettu veru, għettu. Għarif da' xej, għettu fizmi l-korruzzjoni ta'kom ma ħadna xej, minn dal korruzzjoni ħadna xi ħaġa. Ok, ħalli, imma iġviri, kieku jien, da, konna għabdu bil-podium b'kollox, ta, bil-rispett kollox, sa, konna għabdu bil-podium b'kollox, u najdlu sma ħabib tiegħi, u għabda, u mur tkellem mal-ħajt, mela titkellem mal-nies, u n-nisi ċabċbu, n-nisi ċabċbu. Illi dak għaxa hemm il-korruzzjoni issa x'qed niggwadanjaw. Ġifieri, Amanda, antik id-dritta għaliex naf żgur illi ħafna minnkom kieku tistgħu dak il-ħin. Li hu ħażin huwa ħażin, li hu tajjeb huwa tajjeb. Dan huwa stat ta' fatt, aħna ma nistgħux ngħidu illi dak li hu ħażin nista' niġġustifikah qatt. Aħna perfetti. U dan korrotti ta'. Aħna perfetti li u assolutament aħna maħniex jiena ħan nitkellem għalija f'dan il-kuntest għaliex f'dan il-kuntest jiena qed nirrappreżenta l-Partit Laburista nirrappreżenta lil innifsu wkoll. Jiena persuna li nemmen ħafna fil-viżjoni, nemmen ħafna fil-governanza tajba, nemmen ħafna fil-aspetti soċjali u le, minix se nħalli ħadd u l-ħadd li jippermettili illi jgħidli korruzzjoni. Jien dik ma naċċettaħiex għaliex jiena l-ħidma tiegħi rrid nifuka favur il-poplu Malti għawċi kollu. Jiġifieri din hija l-missjoni tiegħi u ser nagħmel minn kollox biex inwettaqha. Assolutament. Mhux biex inpoġġi klim fħalek ta', imma tikkundanna dan id-diskors. Assolutament ma nistax niġġustifika biex nagħmluha ċar, ma nistax niġġustifika l-korruzzjoni, jiġifieri hija mhix wieħed, però din mhix kwistjoni jiena u jiena l-ġew de Bono Grek naf illi l-mod kif jitkellem u l-mod għall-qalbu u però meta l-kap tal-oppożizzjoni tal-Audit Z u it-tangent cheek għall-ewwel area ta' Audit Z se tkun il- da jien borċ taf kif ir-ramba. Imma jiena nixtieq nippreċiża Andrew li hija mhux kwistjoni id-diskors, però dak illi qed jgħid mill-lat illi out of context ta' dak illi qed jgħid ma rridx niġġustifika xejn li l-korruzzjoni hija ħażina assolutament qatt medna li hija tajba, però il-kuntest illi nifhem li forsi qed jgħidu illi l-poplu kellu u għandu baqaddej. Ejja ma ninsewx illi fi żmien pandemija, il-poplu baqaddej minkejja kollox, minkejja l-isfidi, f'dak il-kuntest. Però ma nistax inżewweġ il-korruzzjoni mal-politiku għax inkella nkunu qed nagħmlu disservizz il-poplu. Pola. Ma naħsibx illi. Ġej Sandra. Ġew de Bono Grek għal hekk, Ġew de Bono Grek kien ċar u tont. Kien ċar u tont, sfortunatament din hija mentalità illi daħlet ġewwa pajjiżna. Andrew, jiena din li tbeżżani l-iktar, illi issa l-korruzzjoni ġiet issa xejn mhux xejn. Tgħidli, għax ħafna minnhom jgħidu għax qabel kien hemm. Hekk qabel kien hemm ħażin ħafna. Jiena niftakar f'istanzi fejn kien hemm Prim Ministru Lawrence Gonzi fejn meta kien hemm xamma ta' korruzzjoni qabad u iddeċieda min jgħiddu illi jkellem il-Kummissarju tal-Pulizija biex jibda jinvestiga. U l-investigazzjonijiet saru. F'daw id-disa' snin, mhux hekk sar. F'dawn id-disa' snin, mhux talli kien hawn il-korruzzjoni, talli l-korruzzjoni saret propju mill-gvern stess. U kellna n-nuqqasijiet għaliex l-istituzzjonijiet tagħna ma kinux qegħdin jieħdu l-azzjonijiet kollha. U dik hija l-mentalità li ġġib ġewwa pajjiżna, jiena nidħol fid-djar tan-nies, Andrew, u n-nies jgħidulek emmin ovvjament jgħidlek xaru każa l-korruzzjoni kif nietna u kemm qed tiswina u x'ġiġralna u kif kisritilna reputazzjoni ta' pajjiżna u kif sa nagħmlu biex noħorġu minnha. Tajjeb u allura bekk aħna anka bħala Partit Nazzjonalista għamilna diversi proposti u anka kellna u koll abbozzi ta' liġijiet li proponejna fil-Parlament illi dan il-Gvern għażel illi jivvota kontra tagħhom. U sfortunatament taħlet il-mentalità. Ħafna nies niddispjaċini ngħid illi jgħidu
u iva, mux xorta d-dejjien, dak ġost, dak ħażin ħafna. Kod su tajta mandom nitkellmu fuq il... Le, ħal... Mela, ħal-istenna. Kam namel dan il-punt. Ġiviri, jina fl-opinjoni tijaj, il-messaċ illi ta' il-biraħ ġow de Bono Grek, ija għar il-għalix et jajt mux tal-li orrajt illi kollok il-korruzzjoni, tal-li tajjeb ukoll illi minn dik il-korruzzjoni inti tagħmel xi ħaġa oħra. Tajba jew ħażina, tajjeb qed tagħmel xi ħaġa biha. U allura hija ħażina ħafna u jien nikun dan naħżgur. Jiena jiddispjaċini li inti m'inti qed tikkondanna. Assolutament ma naqblux kompletament. Jiena taf x'jiddispjaċini meta jiġi l-kap tal-Oppożizzjoni u lill-pajjiżi jgħid li jistħil ju Malti. Jiena nisma' l-kap tal-Oppożizzjoni u jibda jgħid li huwa fid-dipartitu tal-Parlament. Permetti li ftit id-dipartitu tal-Parlament. Jiġu aħna nitkellmu fuq il-ħażin dejjem. Permetti li ftit li rridu nagħtu l-definizzjoni ta' pajjiżna bħala mafja stejk, da jiddispjaċini għall-pajjiżi. Jien jiddispjaċini jiġi l-Partit Nazzjonalista u taf x'jagħmel il-Partit Nazzjonalista imur barra mill-pajjiżi u jiddisprezza lill-pajjiżi. Għaliex jgħid illi pajjiżi. Ma' Roberta Mezzola. L-ewwel net il-news illum ma jagħmlux il-Partit Nazzjonalista, l-news illum tara huwa minuta wara illi effettivament issir il-ħaġa. U allura li tgħidli illi l-Partit Nazzjonalista jkun qed ixxowwex barra minn xtutna fuq dak illi jagħmel ħażin il-Partit Nazzjonalista Laburista. Li jiġi l-kap tal-Oppożizzjoni jagħmel ittra qabel pereżempju. U tajt inti imnal ara vera għandu saħħa kbira l-kap tal-Oppożizzjoni biex vera anka bil-proposti li ħareġ fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Isna qegħdin ngħidu f'realità kompletament differenti. Qegħdin ngħidu li l-aħħar 9 snin il-korruzzjoni u li l-Partit Laburista m'għamel xejn u qegħdin ninsew il-25 sena tal-Partit Nazzjonalista li ġabuna fiex ġabuna u l-austerità illi kellu l-poplu. Meta mbagħad eventwalment qegħdin ngħidu l-Partit Laburista qegħdin naraw li fl-aħħar sentej il-ħidma kompletament fuq governanza tajba. U rikonoxxietu kompletament meta għaddejna mill-affarijiet u mill-raġunazzjonijiet. Il-rakkomandazzjonijiet iva, per eżempju, ma nistax ma nsemmiż il-plenarja tal-FATF fej qalet kollox. Għalfej kellna nidħlu għalfej kellha l-FATF iddaħħalna fil-grej li stejt lili. Għalfejn anke jiena nistaqsi tgħid għalfejn meta aħna l-FATF il-mod kif inħadem, il-mod kif ressaqna lill-poplu u ridna nikkonvinċu illi iva l-lista l-griża hija tajba l-pajjiżna u morna nxejru barra minn Malta. Ok, ġifiri, għadna naslu ġifiri, Amanda, inti kieku jkollok ikun hemm xi ħadd li huwa korrot fil-partit tiegħek u kien hemm ġara fil-bidu Sandra qed tikkundannaħ imma jew iżżomm il-pożizzjoni tal-partit. Jiena qed nirrepeti dak li qed ngħid il-korruzzjoni hija ħażina. Ejma dik blank statement. Blank statement. Da blank statement li qed ngħid. Blank statement. Ġifieri korruzzjoni hija ħażina ovvja. Imma inti bħala persuna tieqa' flew iżżomm il-pożizzjoni tal-partit. Għax kien hemm ħafna li żammew il-pożizzjoni tal-partit u ma kkondannawx il-Konrad. Ma smajtx dak li qed ngħid. Le smajt m'hawnx bogħod. Li jiet, Sandra, jiena qed illi jiena Amanda Spiteri Grek, il-vizjoni tiegħi illi naħdem favur il-poplu bla qiegħda u jiena dak li hu ħażin huwa ħażin, dak li hu tajjeb huwa tajjeb. Jalla tibqa' hekk. Il-problema li wkoll għala ġew de Bono Grek hi li għandek żewġ ħallilin. Issa, wieħed hu tajjeb u ħadd ħażin. Illi meta nintaqa' man-nies jgħiduli għax itnejhom għall-istess. Il-problema li qed jarawhom kważi dej blended in bejniethom daw, anke meta tara ċertu affarijiet bħat tarax ta' nofs miljun li ħaq Tony Bezzina, jgħidulok dak mhux suppost oppożizzjoni kif ħa kuntratta tarax ta' nofs miljun biex jagħmlu minn dejn il-gvern. Allora jibdew jaraw ċertu affarijiet li jgħidulok il-nazzjonalisti jishom saru laburisti u l-laburisti kważi saru nazzjonalisti. Għaliex anka bil-mod kif huma rib in-negozji, rib l-iżviluppaturi, in-nies il-poplu hemm barra mhix qed jara differenza bejniethom. Għalhekk il-kliem ta' ġew de Bono Grek disgrazzjatament huwa realtà. Imma n-nies ma nistgħux nofrulhom żewġ ħallilin. Ma nistgħux nofrulhom żewġ ħallilin l-inqas wieħed li jisraq jien jgħidu li ħan ivvota pjanna x'jisraq inqas mill-Labour. Iż grazzi xi ġmielx x'għax u x'għażla għandna.
Ma nistawx ikolna differenti. Etnisa 700 miljon tiswilna il-korruzzjoni, dak 700 miljon għandna fejn qiegħdu hom, però n-nies qed jikkonvinċuhom tipo ħallina nisirqu u lilek intu kiċċejċa ta' mit-tewra qabel l-elezzjoni. X'inhu allura l-linja l-Irdun jgħidu? Ġi meta nafu lin-nies, il-partit iż-żgħar, but they're not warming up to them. Ġifieri x'in il-problem? Ġifieri. Aħna tlaħna l-erbaħna l-ħamsa qed naraw għad jiġifieri meta qed nitkellmu fuq partit il-kbar. Għaliex allura l-partit iż-żgħar mhumiex jikkonvinċu meta għandhom di realtà quddiemhom? Mela, l-ewwel ħaġa hija jiena ma tantx inħobba di ta' partit iż-żgħar. Żgħar fir-riżorsi għax m'għandniex televisions, m'għandniex każini, però m'aħniex żgħar mill-idejat. Dik anke il-mod kif tirreferi għalina tgħallem, issa bħalek li tini ċans nitkellem u bħal nies oħra fil-medja li jagħtuna ċans, meta tagħtuna ċans nitkellmu nuru x'insarfu. Jiġifieri m'aħniex daqshekk batuti bħal ma jridu jpinġuna għax nies validi għandna. Jiġifieri dik hija waħda minnhom irridu nibdew minn l-istess kulħadd mill-istess livell. Dik li hija xi ħaġa li aħna m'għandniex, aħna m'għandniex it-television tagħna propaganda 24 sija bħal għandhom il-Labor u l-PN, però mitajtuna ċans bħal ma kellu Karmel mar l-Università u għata figura, emmek nuru iwa x'insarfu. Irridu iktar ċansis, għax għanna x'nofru, għanna x'insarfu, meta nies jisimgħuna u jkollna ċans bħal ma tajt li l-lum u ta' dan nirringrazzjak, jgħidu għara, ma kontx naf bija di, jew qatt ma smajt bija, u mbagħad jgħidu okej, imma ma jridux jibżgħu. In-nies trid tiġiba din il-bidla, imma trid nies fil-partiti għan jidulom żgħar ħalli niftehmu li huma konvinċenti. Il-privileġġ huwa tiegħi mhux bil-kontra ta' ġifieri nirringrazzjakom il-tlieta li intkom li sibtu l-ħin li kieku qegħdin iddurru tagħmlu l-home visits fid-distretti tagħkom probabbli għandkom iktar ċans iġibu xi vot. Imma però in-nisa fl-aġenda nazzjonali fejn għandna bżonn naraw it-tibdil, għax naħseb din hija importanti ħafna x'tieq nu l-opportunità li għandi tliet kandidati nisa u kien fejn taraw in-nisa għandna bżonn dal-glass ceiling f'diversi qosma jinkisser fl-imqosma. Le, naħseb illi bħala Partit Nazzjonalista l-viżjoni illi għandu hija propju li tinkludi propju anka lin-nisa fiċ-ċentru tal-politika tiegħu dejjem hekk kien u hekk għandu fil-fatt fil-programm elettorali tiegħu illi hemm diversi proposti, miżuri illi jtejbu allura l-kwalità tal-ħajja tal-mara bil-problemi kollha u bl-sfidi kbar illi jkollha mara biex allura tintegra fid-dinja tax-xogħol, biex allura tkun qed issib aktar faċli, biex trabbi lill-familja tagħha, blajnuniet li hemm bżonn li jingħataw kemm lill-familja as a whole u anka lilha nnifisha. Il-mara hija ħafna importanti f'dak il-rigwarda l-ekonomija ta' pajjiżna. Għall-ħares jkollna sitwazzjoni fejn il-mara ma tkunx qed tikkontribwixxi għall-ekonomija ta' pajjiżna il għaliex infallu kompletament. Nara li hemm bżonn ħafna iktar xi jsir. Għaliex? Għaliex dik kulħadd jafa nafu illi għandek ħafna nisa illi komplu jistudjaw, għandek nisa illi morru l-universitajiet, l-università, imma mbagħad along the way nitilfuhom il għaliex ma jkunux qegħdin jidħlu fid-dinja tax-xogħol. U allura rrid ikollna ħafna u ħafna aktar inċentivi tajd li issa naħseb illi hawnhekk kollha din naqblu jiena ma naħsibx li hemm xi diverġenzi kbar ħafna bej il-politika bejn il-partiti kollha dwar x'għandhom ikunu l-miżuri u l-inċentivi biex il-mara intuha aktar spazju, intuha aktar opportunitajiet ta' ħiliet, aktar possibiltajiet illi tkun qed tgħix ħajja komda. Pola, kien hemm istant ta' fil-campaign trail u xtaqt reazzjoni tiegħek meta il-kap tal-oppożizzjoni tkellem fuq in-nies li ma jistax ikollhom tfal, fuq il-koppji li ma jistax ikollhom tfal. Jien għandi teorija xi prova jgħid, imma ġifieri din oħra hu li l-politiċi naħseb kultant aħjar jekk jiskriptjaw ċerta affarijiet għax ma kien hemmx elementa nuqqas ta' sensittività hemmhekk.
ما نفش اللي ما أندرو متى متى قال متى قال اللي الناس اللي ما يستش كلهم أطفال يستوي يينو باللي يينو الأطفال الأخرين في ال في نقطة ما فاتت نحن نستبش يينو أطفال تهديهور كانت يينا لينا ما عنديش أطفال أندرو إيجي في المحل ما خذ ما نحس اللي كان بشي موت يويهور إنسنسيتيف إيجي فيري أحنا الريدو نعملوها أكتر فاتشلي لكل مين يشتيق يكلو أطفال نعملو ويلو اكتر فاċli. Barra minn Malta, amma? U koll, għala le, għalfejn mannix natu opportunitajiet lil-min jixtieq ikollu it-tfal illi intuhom l-opportunitajiet kollha illi kollhom it-tfal. Jiema nara assolutament xejn ħażin, għedru għaw ħafna problemi fejn jidħlu il-maternità, nafu milli ma problemi jgħaddu mhux in-nisa biss, imma l-irġiel ukoll, il-familji kollha, u allura għaliex m'għandniex nagħtu u ħanoqgħodu in a straight jacket u dik ngħidu li qed intuha u fil-fatt ma nkunux qegħdin intuha għaliex ejja rridu nammettu illi l-Partit Laburista hawnhekk kien qiegħed ukoll jitħaq b'xi mod jew ieħor b'dawn il-familji għaliex li tajt illi l-proċess u lill-mediċini huma vera b'xejn u mhumiex. Għalfejn qed tgħid li huma b'xejn meta fil-fatt ma kinitx u mhijiex b'xejn. Issa bdew fil-fatt jintalbu l-irċevuti ħalli nkunu nistgħu ikunu qegħdin jiġu rifużi dawn l-ammonti. Il-politika tal-Partit Nazzjonalista hija waħda ċara. Jekk inti għandek bżonn l-assistenza, aħna se nkunu qed intuwi. Amanda, fejn jiena xtaqt insaqsik fejn tara li hemm bżonn titjib fis-settur fil-qasam tan-nisa u mbagħad ovvjament ma nafx x'i reaġixx jew. Żewġ punti qabel. Mela le. Tkellimna dwar l-ewwel punt fejn konna din nitkellem fuq korruzzjoni u mhux. Ejja ma ninsewx l-istituzzjonijiet ma kinux sodi u dawn intirtu minn leġislaturi preċedenti ta' snin qabel. Dan huwa stat ta' fatt u l-kol nafu. It-tieni ħaġa. Ma nistgħux. Tippermetti li ftit. Ma nistax ikollok sweeping sentences bħaldik ma nikkummentax. Iva, ippermetti li meta tippermetti li qegħdin hemm għamilhom il-Partit Nazzjonalista intom x'għamiltu. X'għamilna. Intom għamiltu kummissarju wieħed wara liħor, pupazz wieħed wara liħor, biex ma jkunux qed tajdlu inti il-mod kif biex aħna rajna u żgurajna illi hemm istituzzjonijiet jaħdmu li jkun hemm governanza tajba u tawna ċertifikat ta' dan. Min tawlek iċ-ċertifikat? Il-Kummissjoni Ewropea u kull tkellmet għall-mod kif aħna qegħdin. Kif pruvaw tagħmlu xi ħaġa issa? Il-ħidma hija kbira intom qed tgħidu li l-ħidma kbira, x'il ma nafx inti l-ħidma kbira. Ħankomplu fuq l-insensitività li inti qed li ma tafx qal inti qed li mija xejn li qal il-kap tal-Oppożizzjoni. Weġġajna ħafna nies bl-istatement li qal il-kap tal-Oppożizzjoni fejn lanqas jafx kien qed jgħid insensitività kbira li tajt il dawk il-ġenituri li forsi jixtiequ li xtaqu jisiru ġenitur qed tgħidilhom komplu inaqdu mal-Partit Nazzjonalista għaliex biex nagħmlu l-ġid it-tfal ta' ħaddieħor. Mhux insensittività illi inti literalment itfa' statement bħal dak meta min jaf id-dbatijiet għall-biraħ kelli x-xorti u ħanejt ix-xorti. Illi nkun fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista fejn kellna koppja Amanda u Manuel u bdew jiddiskutu minn xi jgħaddu daw in-nies. Aħna bħala Partit Laburista lesti u ħidma kbira biex nwessaw il-liġijiet li jak li għandu x'jaqsam mal-IVF. Aħna bħala Partit Laburista rridu naħdmu biex l-IVF mhux imorru barra mill-pajjiż imma jagħmluha u Malta stess. Il-mediċini iva, il-mediċini jingħataw b'xejn, il-ħidma hija kbira. Favur dawk il-koppji, favur dbatijiet, favur kull sfida li jista' jkollhom il-persuni biex aħna nistgħu nagħmlu l-ġid. Diki il-ħidma tal-Partit Laburista Pola. Dik id-differenza. In-nisa in-nisa. U intom qabel kontu 25 sena, ġifieri l-istess. Issa, in-nisa. L-irwol tan-nisa jiena nemmen illi l-irwol tan-nisa rid ikun b'saħħtu qegħdin fis-sena 2022. Il-koll nafu li l-mara minkejja illi l-popolazzjoni tisbaq il-dik tal-irġiel, anka fl-Università ta' Malta inti tista' tikkonferma li dan l-istudju, però xi jiġri mbagħad. Għadna livell baxx. U jmorru ħafna ħjar. U jmorru ħafna ħjar tajjeb, ħafna u l-kontributi imma fid-dinja tax-xogħol,
meta qegħdin nitkellmu dwar tmexxija, naraw li hija fuq livell baxx. Apparti hekk, tajjeb li ngħidu wkoll fis-istituzzjoni bħall-Parlament naraw li l-rappreżentanza tan-nisa wkoll qiegħda fuq livell baxx. Hemm bżonn ħidma kbira, hemm bżonn ta' proċess li naħdmu sabiex nagħtu empowerment għaliex id-demokrazija tista' titħaddan biss jekk ikun hemm din l-involviment tal-mara anke f'daw is-sitwazzjonijiet, f'dawn il-postijiet li huma importanti ħafna għaliex il-mod kif taħdem il-mara u l-mod li dak li ngħaddu minnu, ovvjament jista' jiġi rifletti fid-deċiżjoni. Qabel ma' l-mekkaniżmu? Issa, il-mekkaniżmu. Ejja ngħidu huwa stattafat. Di mhux Malta biss. Da ġara f'postijiet Ewropej oħra, l-kol nafu rappreżentanza li hija baxxa tan-nisa. Jekk m'aħniex se naddottaw dan il-mekkaniżmu, allura il-kickstart mhux se tiġri. Jekk eventwalment bħalma diġà ġara x'il-Partit Laburista diġà ħaddan dak iż-żmien kompletament differenti mill-mekkaniżmu qed nitkellmu fuq il-kwota llum il-Partit Laburista m'għandux bżonn kwoti biex ikun hemm in-nisa, l-involviment ta' nisa, eventwalment jiena nistenna u nilqa' soddisfazzjon mela darba jkollna aktar nisa f'dan l-ogħla istituzzjoni tirrappreżentana bħala pajjiż. Tara dan ikun trailblazer u ma ssirx pajjiżna biss Andrew din xi ħaġa li ġrat madwar l-Ewropa f'postijiet ħafna oħrajn u iva, jekk hemm bżonn għandna bżonn nibidlu l-kultura jiena ġieli mmur dor tu dor, ma nafx intom u jgħidulek anzi ir-raġel ħallik. Il-kultura li għandna bżonn, l-empowerment li għandna bżonn nagħtu lin-nisa, l-itfal tagħna, it-tfal tagħna jiena rrid illi binti tiġi valorizzata l-kapaċitajiet tagħha. Mhux għax tifla jew inkella x'tifel. Dik hija missjoni u ħidma naħseb ta' tlieta li aħna għandha tkun tan-nisa kollha u tal-irġiel ukoll magħna. Pola, il-mekkaniżmu. Jiena naħseb li huwa importanti, ngħid li huwa importanti Andrew għax. Għalkemm kandidatura m'hemmx esaġerazzjoni. Għalhekk, għax naħseb li mhux li ilna ngħidu li b'xi mod ħanaslu u fil-verità għadna ma wasalniex. U jekk mhux jidħol il-mekkaniżmu, laqas sa nkollna wkoll allura il-parteċipazzjoni u iktar kandidati għaliex qed ngħid hekk. Il għaliex proprju dak li qed tgħid inti. Jiena kont naħseb illi ħajkollok il-kandidatura fin-nisa kienet ħatkun akbar jekk nara il-Partit Laburista illi għandu 16 u l-Partit Nazzjonalista li għandu 17 u li allura għandna biss 23% tal-kandidati li huma nisa, naħseb illi hawnhekk għadna għadu baxx. L-ammont għandu baxx, jiena kont qed naħseb, jiena kont qed naħseb illi forsi anka il-liġi issa kienet qed ħadkun qed tgħin aktar nies. Imma anka dik il-programm tal-liġi jagħmlu. U allura qed naħseb illi ħadd jiġri bil-kontra illi bis-saħħa tal-mekkaniżmu meta allura jkollok iktar nisa fil-parlament ħatkun qed allura tħajjar aktar kandidati nisa illi kun qegħdin jikkandidaw ruhom imma ovvjament il-mekkaniżmu fih innifsu mhux sa tkun qed issolvi il-problema kollha. Jiġifieri jiena trid tara holistika hemm ħafna u ħafna affarijiet x'jinbidlu biex inkunu qegħdin qed inħajru lin-nisa joħorġu. Jiena nsellem il-Professur Frank Bezzina, l-Prettur, nsellem il-Professur Carmen Samut ukoll li huma li ħadma ħafna fuq dal-mekkaniżmu. Jiena intendi li kukun ngħidi l-welt tajt le, ma jiena intendi li naqbel li ta' se nesperimentaw, nippruvaw naraw ftit se jiġri tal-anqas f'dawn li 4-5 snin li ġejjin. Imma ma nafx Sandra. Il-problema li l-mekkaniżmu ma jaħdemx ma' partit bħal tiegħek. Di x'inhi hu. Jew mal-PN jew mal-PL, jiġifieri jiena biex nitla' rrid nitla' bluni. Jiena għalhekk ma naqblux għax il-mekkaniżmu pajjiżi oħra inħadem mod ieħor, aħna kull ma ħanamlu ħankomplu nkabbru il-Parlament u nżidu iktar nies. Li f'din is-sitwazzjoni speċjalment ekonomika hemm bżonn li nnaqsu n-nies mhux inżiduhom. Meta tara li kull ma kien hawn nisa kandidati huma 25% overall il-partiti kollha, tinduna li l-issues mhux kwistjoni ta' kwoti jew le, l-issues huma l-issues ta' everyday life. In-nisa għandhom bżonn childcare centers 24 siegħa miftuħin kuljum biex ikollhom iċ-ċans li jesprimu l-kapaċitajiet tagħhom li jkollhom ix-xogħol u jibqgħu jaħdmu fix-xogħol tagħhom high paid, pereżempju skont l-European Jobs Monitor.
diskrepanza fil-high paid jobs ta' 16% bej in-nisa u l-irġiel. Għala, għax in-nisa għax għatem struttura li għada ma tgħinhomx 360 degrees. Għadhom joqogħdu lura milli jieħdu dik il-promotion għax tinvolvi ċertu ħinijiet twal. Għadhom joqogħdu lura milli jagħmlu dak ix-xogħol għax mhuwiex family friendly. Meta illum fit-2022 suppost irridu naħdmu aktar għal childcare li jkun 24/7. San Vincenz pereżempju daqshawn ħaddiema għax m'hemmx ikun hemm childcare. Pereżempju nisa li jażlu li jmorru part-time għaliex iridu jħsieb xi ġenitur li huma rejt jew xi tifel li jimirdilhom. U allura daw huma li jinqabdu f'dik ix-xibka li ma jelħqux, aħseb wara kemm għandhom moħħ il-politika. Issa jiena taf x'inhu interessanti hawnhekk, jiġifieri fatt fwali, fatt. Illi aħna nittrażmettu dawn id-dibattiti live fuq Newsbook Facebook Live xiġi l-ewwel Facebook Live Newsbook whatever. Meta kelli kandidati għax aħna għandna din il-biċċa xogħol li l-partiti jibgħatu d-dinja kandidati, tajjeb, meta il-kandidat ikun irġiel, ikolli nofs il-viewers li għandi illum u għax hemm minnkom. Issa li hija interessanti ħafna, ġifieri in-nies għajli għala. Jiena kif tellajt ritratt tagħna, taf xi bdejt nirċievi? Kemm intom sbieħ? Ġifieri, din il-ħaġa li jaraw ġifieri għandek avukat u għallima. Kull meta jaraw daw, tliet pupi xi żejnu, ħajaraw naqra x'ħan ngħidu, għandna x'ħan ngħidu aħna n-nisa 100% jew 99% ħażin, ħajoqgħodu hemm massa tagħna jsomajk li ħajgħidu ara dikam li ta' ħażin għax qali ta' mara mela ħażina by definition. Kif qajti l-teorija tiegħek? M'hemmx filosofiji, m'hemmx filosofiji deep tra biex rasek. Ġifieri dik hija waħda mill-affarijiet li anke jinsib jiena 95% kommenti irġieli kollu taħt il-videos tiegħek. Iva, biex inkunat kollu, ġiġviri kolli kandidati li kunu Halloween u kollu, kunu rġili, kunu Halloween, ta' Muxa liko, liko mufja, imma li daw kunu Halloween, ġiġviri, zomma, kalli ħalli mażan melu għat ma' mux. Pero interessanti din illi għatem donnu dil-ezitazzjoni. Having said that, Robert Amezzola, l-avukat, Robert Amezzola, l-lum li president, Mirjam Dalli, li ma' nafruġet tkabbatra sa' malħajt li ġit l-ura fil-xena politika Malti. Kienet tagħmel xogħol fenomenali, jiġifieri ġewwa l-Ewropa, jiġifieri. Hemm element ta' kultura u dak huwa proċess ta' żmien li bdejna nitkellmu. U naħseb id-distretti il-kunċett forsi ta' distretti. Jiġifieri il-proċess ta' kultura wieħed irid jagħti każu, però tkellimna xi ħaġa u qisna n-nisa tieħu responsabilità għal xi ħadd li pereżempju għandek it-tfal ma jifilħux mara. Jekk għandek il-ġenitur ma jiflaħx mara. Allura dan huwa proċess u proċess inti taf li kulturalment ħajjieħu snin. Aħna ħankunu l-ħidma hemm proċess, aħna ħankunu minn tal-bidu li qed nippruvaw nimmarkaw din id-differenza iva, rridu nibqgħu għaddejjin u dik hija l-bażi edukattiva li rridu nimxu ħafna fuqha. Kien hemm artiklu dalodu, ma nafx il-ħaqtu x-xajtu l-gazzetta x'kien dalodu, fuq Times of Malta, le, fuq Times of Malta dwar għal Joseph Muscat. Joseph Muscat kideb opinion fejn tkellem dwar l-issu tal-żejt ġin fl-opinjoni tiegħi. Ikkontradixxa almenu minn dak li fimti, ikkontradixxa anke Times jekk qed tgħid, ikkontradixxa dak li qalet Mirjam Dalli li aħna mhux billi konna interconnector ieħor ma saqalija għaliex il-produzzjoni taż-żejt 43% tagħha tiġi minn xorta minn Russja. Imma jidher li dal-personaġġ ta' Joseph Muscat hi popsap hemm dewa bżonn. Issa, mela, il-mistoqsija hija din, f'każ ta' Joseph Muscat donnu hemm viżibilità. Imma f'każ ta' leaders oħrajn naf Simon Busuttil, Lawrence Gonzi, x'qed jagħmlu qegħdin attenti biex jaħbuhom, x'inhi l-opinjoni tiegħek? Ġifieri politiku li kollu rwol, politiċi li kollhom rwol fuq quddiem ħafna ta' tmexxija, għandhom jibqgħu preżenti fix-xena politika. Nifhem id-differenza li Joseph Muscat m'għandux żejt wiċċu, baqa' għaddej, għal avolja ġie għalet il-korrot ta' 2019, ġifieri l-oħrajn forsi ħadu pass lura u ħallew il-mexxejja li hemm bħalissa jitkellmu. Dan għadu għaddej, għala għax jaħseb u disgrazzjatament milli nara hija kważi u fatt ukoll li n-nies għadhom iriduh. Jiena personalment dit inkwetani ħafna għaliex il-wirt ta' Joseph Muscat għal-pajjiż hija xi ħaġa li ħandumu għaddej imbija snin għaliex
għamel affarijiet u kontratti li l-inna l-Maltin ħajsuna ħafna flus u imma problema tijaw ili daħali għamel il-tajjeb, għamel il-ġit. Fil-fema tijaw, per eżempju, fil-kas tal-Parti Nazzjonali, sambat kienem il-prezenza ta' iġindelija jista' jkun dik imbagħad minn aħla l-oħra collateral damage għax il-partit beda jibża li se jitlek min-nista dilija. Post għandhom il-leaders. Ma tistax tqabbel wieħed mal-ieħor assolutament, jiġifieri wieħed. Bħala preżenza tnejt mhux bħala. Wieħed irid jirrikonoxxi illi kellek Prim Ministru ta' Malta. Illi kellu kien tfurzat jirriżenja għalfatt illi minħabba dak kollu illi ġara. Minħabba l-korruzzjoni kollha, minħabba li kellek il-qtil ta' Defni Caruana Galizja u Joseph Muscat filli kien il-Prim Ministru ta' pajjiżna illi rebbaħ lill-Partit Laburista dak l-ammont ta' voti u filli kellu jirriżenja. U allura jiena inħoss illi hija kontradizzjoni illi llum għandek il-Joseph Muscat daqshekk preżenti fil-Partit Laburista u anke jagħmel campaigning għal kandidati tal-Partit Laburista, allura hija ċara illi l-Partit Laburista sal-lum għaddu ma fhem xejn u mhux vera illi il-Partit Laburista għalhekk Amanda kont naqra voċifera qabel, illa għaliex mhux vera, il-fatti juru bil-kontra. Il-fatti li inti kellek Prim Ministru illi kien kostret jirriżenja minħabba taffiċ kollu ta' Konrad Mizzi, ħabba taffiċ kollu ta' Kitch Kembri u minħabba dak kollu illi dan il-pajjiż kien kostret jgħaddi minnu meta kellna til ta' ġurnalista illi kellek statement qawwi anka mill-rakkomendazzjonijiet illi ħarġu mill-bord tal-inkjesta illi qed jgħidlek li kien il-Gvern Laburista illi bekkenna dak il-qtil li kien proprju l-Gvern illi kontribwixxa għal dak il-qtil. U allura naħseb illi l-Partit Laburista ma tgħallem xejn, jiena naħseb illi l-Partit Laburista wkoll hija ftit għandu ċertu dubju u allura reġa' ħareġ il-Joseph Muscat mill-kexxun biex ikun jista' jibqa' jattira il-vot Laburist. Amanda Musa taqbel. Naħseb fis 26 ta' Marzu Pola ħajkollok ir-risposta aħjar ta' din it-tweġiba. Il-ħidma tal-Partit Laburista kienet kbira ta' Gvern Laburista. Inti qed issemmi l-episodju x'ġara u l-involviment qed issemmi l-Gvern Laburista. Gvern Laburista dak iż-żmien biex dan u li inti żgur ħataqbel li għamel minn kollox biex jiġi solvut dan il-każ. Le, għamel minn kollox biex tinqatel il-ġurnalista. Kienet għamel minn kollox biex tinqatel il-ġurnalista. Rajna il-pajjiż Pola, rajna lill-pajjiż illi ħadem ura lill-istrutturi wkoll il-mod kif ħadem biex jara jindirizza fejn kien hemm il-problemi, fejn hemm illi din trid tiġi indirizzata u fil-fatt tresqu għandna bħalissa proċedura legali u inti taf sewa biex dak il-kas jiġi solvut. Il-ħidma żgur kienet hemm il-Partit Laburista, il-Gvern Laburista ħadem bis-sħiħ biex jara. Għalfejn atlet Defni Caruana Galizja? Ħanejdlek Pola. Għalfejn atlet Defni Caruana Galizja? Għalfejn kellu dan il-pajjiż jgħaddi minn qtil ta' ġurnalista? Jiena. Ta' kollu illa li ġurnalista? Assolutament kien dannaw kienet edha bil-ferro assolutament il-korruzzjoni ta' dan il-Gvern nazjonalista l-am tijaw il-partit nazjonalista niskudaru hi assolutament illi jrid jitfattajn saħġiċ etnara illi Joseph Muscat ta' ġurnalista Joseph Muscat inti għed tinsame ta' fene kadami kien president Umar fil-axħar il-mass meeting ta' nazjonalisti biex jindorsja il-ħidma allura inti għed tiskanta tajt inti li l-partit laburista huwa maqsum fene kadami Għarax bidġab, mux Gvern Laburista ta' xkif bidġab għal-familji Maltin u għawċin. Il-Gvern Laburista ta' xkif għaddejna minn pandemija ta' sentejn illi baqaw għaddejn, baqaw jahdmu. U ġejna għirrista. Issa 26 ta' Marzu ħankunu nafu għahjar. Pero, Amanda, il-Partit Laburista huwa fil-fatt kontroll tal-Partit Laburista marruf
għal disċiplina kbira li għandu, xaġa l-Partit Nazzjonalista ma għandux. Ġifiri. Meta tgħidli disċiplina? Kanajli. Ġifiri l-Partit Nazzjonalista jiena anki kif jitkellmu l-kandidati u dan kollu kien issa f'waqt l-elezzjoni. Dik mhux disċiplina, il-Partit Laburista jagħmel sarima. Anajt kif naraj. Id-disċiplina ġifieri fis-sens organizzattiv. Il-Partit Nazzjonalista kien waqt il-kampanja elettorali li nexlu jimmanaġġja ir-renegades tiegħu li dan kollu, jikkalibra l-affarijiet. Partit Laburista ilu għal snin illi jikkoordina, organizzat u dan kollu. Issa, x'inhi l-mistoqsija tiegħek, x'inhu l-kumment tiegħek? Allura kif iħalli pereżempju il-Joseph Muscat huwa parti mill-iskema li Joseph Muscat hip hop sap. Kif qed ngħidu mar il-Birgu. Imma mar il-Birgu mar imixja dan. Insomma. Iwa, imma ismani dan. Mixja ma' Glenbedding Field inserta u ma' kazi. Rispett kollu ta' da x'għal. Għalina, ma' mhix problema. Ġifieri x'inhi il-problema. Jien m'għandi problema ta' xejn. Ġifieri fuq di għandna ħafna problemi. Fele, jiena li qed insaw jagħmel ġid illi Joseph Muscat li għadu kif jispiċċa minn Prim Ministru ftit ta' snin ilu, minn kap tal-partit żminilu, jekk hux ta' ġid għall-immaġni ta' Robert Abela. Dik hija l-kwistjoni. Il-Prim Ministru ta' Malta huwa Robert Abela. Bla ebda ekwivok il-ħidma kbira li għamel Robert Abela. Ta' ċertifikat wieħed ieħor wara lieħor għaliex inti mhux billi tkun baħri tal-Bnazzi imma għandna rajna Malta waħda wara l-oħra ma ninsewx is-sfidi li hemm bħalissa bejn l-Ukrajna u x'inhi il-problema? Ma nistax nifhem għaliex aħna il-Prim Ministru huwa Robert Abela. Il-problema hija illi jekk il-Partit Laburista vera jrid juri ta' mhux juri at least illi m'għadux dak il-partit konnessjoni ma' Joseph Muscat illi taħt Joseph Muscat kellna daw il-problemi kollha u ġibna l-pajjiż kif ġibna. Robert Abela jmissu jgħidlu l-Joseph Muscat warrab għax inti qed tagħmel ħsara kbira li ġifieri ma jmurx jimxi l-Birgu għandna problema wkoll. Għax jiena ma nafx x'irridu ngħidu. Dan ma qal xejn dan qalli maqda. Jien taf x'inħoss. Jien taf x'inħoss għad ngħidu organizzattiva. Il-Partit Laburista hu organizzat. Il-Partit Nazzjonalista għamel 5 verżjonijiet tal-manifest elettorali. Le, ma kienx assolutament dak kemm il-darba biddiltuh il-manifest elettorali, edit u pejsni Google jaħu jibbidel. Għaw anki intom ħajkolkom bidlu għax għandkom l-izbalji fih, għax kombinazzjoni jista' jkun da skur. Murara l-istrateġija nazzjonali li sa tagħmlu kontra l-korruzzjoni. L-istrateġija nazzjonali li sa jagħmlu kontra l-korruzzjoni hija kontra l-integrità wkoll. Hekk kitbu. Fil-programm elettorali. Mela l-lura t-ti kollok t-irraġa. Għalma xfikom. Tajjeb. Ux. Oh, saltu hija, jid-dibattu jid-ġirdu bejnietom, jod jimpikaw jena personali. Għanna niddiskutu. Jiddiskutu, ifa jena personali, meta nara il-Muscat popping up here and there, jisu irriti marka territorju da, ma tantx toġobni jena kikun kun kandidata. Sa, ma jintkom kelkom il-għarni, il-kassola li d-deċida li ma jersaċ ikom iktar u kol. Eżat, tiva, tala għamel il-diktija u ġifiri jena għatma l-ħaqtu, ġifiri ma nistax ni kummenta, pero u id-deċida li joqot għarrasu u aħna għajna d-dejjin bitriq tagħna. Imma jekk inti verament trid taqta' minan xi ħadd, ma tistax tħalli għaddej popping up jendorsja ċertu kandidati xinki kun part mill-elettorat Laburista ngħid dan għalfejn jendorsjhom, ġifier ħankomplu għaddejjin b'dik isħab li ġab miegħu Joseph Muscat da vera baqa' magħruf li ta' l-ikbar rebħa ta' lill-Partit Laburista fl-aħħar mill-aħħar u Malta jien milli nara il-politika hija bħal futbol. Dan jisek kellek il-Ronaldo. U ta' l-akbar rebħa, ekk jaraw għan-nies disgrazzjatament il-politika, memx allura xorta jibqgħu fil-ħsieb tan-nies Laburisti li dak ta' l-akbar rebħa kontra l-PN. Waħda mill-issues li issema fil-programm elettorali tal-Partit Laburista kienet l-issue tal-eutanazja. Li għandha tibda diskussjoni tal-eutanazja, sa kif għadd fil-parti ta' qabel tal-programm, jinkwita ftit, għax meta nibdew ngħidu niddiskutu l-eutanazja, ġifieri. Għandaħlu l-eutanazja, sensibu mod kif sendaħlu, ma insomma dik issa meta niġu għalija niddiskutu għaw dan kollu. Pero x'inhi l-pożizzjoni tal-Alternattiva Demokratika, Partit Demokratiku dwar issues bħal l-eutanazja u bħal l-abort, dawk iż-żewġ temi.
Il-Partit Nazzjonalista l-Partit Laburista pjuttost clear fuq l-abort emmek isu sissem don noqbin fil-kas tal-talma u sensazzjon fuq l-eutanazja u koll. Mela, fuq l-eutanazja aħna ħriġna u koll fuq il-manifest elettorali l-ideja ta' testament biologiku fej inti tmurant notar u tikteb tiddeċiedi inti stess meta għalik il-ħajja mhix iktar tajba biex tgħix hekk jiena personali. Nkun fih ta' sodda, m'hemmx tama għalija dan it-testament biologiku jista' f'idejja diġà ddeċidejt minn qabel mhux inħalli tfal jew inħalli tabib, ngħidilhom ara jiena jekk għandi daw l-affarijiet m'għandniex iktar m'hemmx tama għalija, jiena iva għandi bżonn l-eutanazja. Ġifieri aħna bħala partit favur it-testament biologiku u l-eutanazja. Issa rigward l-abort aħna kienna l-ewwel partit, l-uniku partit li tkellimna fuq id-dekriminalizzazzjoni tal-abort għaliex ejja ngħidu kull sena dan hija xi ħaġa li qed isseħħ, ma nistgħux ninjorawha u ma nistgħux. Però ma kantx itress u nies ukoll. Diga vera, ma m'għandux jaqsam, ma nistgħux nikkundannaw isseħibna n-nisa għal deċiżjonijiet li jieħdu qed ikollna mal 400 każ jew 500 fis-sena waqt il-COVID kien hemm spike. Żom. 500 każ ta' abort fis-sena li jmorru barra minn Malta? Le, għaw Malta, skont l-istatistiċi, eħe. Iġifiri, aħna bħala partit edin tal-pozizjoni li niddikriminalizzawh u li kunem iktar pozizjoni ċara anka għat-tobba dwar kif għandhom jaġixxu. Għaliex il-pozizjoni mhix klir għat-tobba, ġieli ħallulok mara, ħallu ilek hemm u tkun qed tirriskja ħajjita. Aħna favur li iva ikunem abort f'każ ta' stupru, każ ta' inċest, jew tqala mhux viabbli. U t-tobba għandhom ikunu safeguarded meta jiġu biex jagħmlu daw l-affarijiet. Donni naf x'inhi r-risposta tiegħek. Jiena tagħna nħoss li hija sempliċi, għandna fl-istatut tagħna huwa hija ċara, fil-proposti tagħna hija ċara, il-Partit Nazzjonalista huwa favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mot. U allura naħseb li nafu li hemm kandidati u fehdan il-Partit Nazzjonalista. Dik hija differenza, Andrew, aħna bħala kandidati u t-tesserati, l-attivisti, in-nies inħalluhom fil-libertà illi jkollhom l-opinjonijiet tagħhom niddiskutuhom m'għandniex problema dejjem, anzi pjuttost niddiskutuhom ħafna fil-beraħ, m'għandux ikun hemm il-biża illi ma tistax taqbel. Għandna iva ċertu kandidati li għandhom l-idejat tagħhom għamluha ċara wkoll illi huma dejjem se jkunu qegħdin jimxu ma' dak mal-prinċipji u l-valuri tal-Partit Nazzjonalista allura naħseb illi hemm problema xejn. Amanda, fuq l-eutanazja. Le, ċara, mill-konċepement sal-mod, jiena naħseb irridu noqogħdu ħafna attenti jiena fil-waqt ninader ħafna ċirkostanzi li anke nara b'għajnejja u li nisma' tajjeb imma irridu noqogħdu ħafna attenti wkoll il għaliex jista' jkun hemm abbuż ħafna minnhom. Jiena nagħmel il-mistoqsija jekk inti kollok persuna illi m'għandix il-fakultajiet illi tagħmel dan l-att notarili li qed tgħid illi sa jiġri noqtluha. Naħseb illi aħna l-istess bħala pożizzjoni mill-Partit Laburista, dibattitu nazzjonali ma jfisser l-ebda commitment dwar l-eutanazja, imma aħna din jiena għandi l-opinjoni personali tiegħi, imma tippreferi li ma titħolx l-eutanazja. Illi nistudja ftit, naħseb m'għandix il-fakultà li at this stage jien m'għandix informazzjoni biżejjed u rridu nammettu aħna bħala politiċi illi hekk anti m'għandekx informazzjoni biżejjed biex tieħu deċiżjoni għalfej għandi nikkommetti ruħi hawnhekk. X'taqt nippreċiża xi ħaġa aħna għandna kif tkellimna politikament, però qegħdin nitkellmu għadna smajt il-kollega tiegħi hawnhekk Paula tgħid illi l-Partit Laburista jagħmel sarima. Efimni. Ekku. Qabel ma bdejna l-kampanja elettorali kellkom erba li kienu prospettivi kandidati li kienu ilhom stabiliti ħafna fil-Partit Nazzjonalista. Qed nirreferi għal Mario Galia li tkellem biċ-ċar
kemm verament ma kienx milquh fih dan il-partit li tant kien ilu jimmili ta' kellna l-Klajd ukoll, Klajd Public, Esti De Bono, Claudio Grech l-involvimenti tiegħu qegħdin naraw him malkoll nafu u jidher biċċar il-Partit Nazzjonalista li tant inti qed tgħid li tant hemm maqda, tant hemm valuri, tant qed tħalli l-kandidati jitkellmu li m'għandhom l-ebda problemi għandi r-riservi tiegħi. Jiena assolutament kani dibis aħna ma kenniex kandidati li mhux sa joħorġu il għaliex ma jistgħux joħorġu il għaliex għamlu ħafna affarijiet iżjena. Jiena nirringrazzjakom, grazzi ħafna lil Sandra Gawċi li se toħroġ fuq 6:12 il-dissert fuq il-lista tal-IDPD, lill-avukat Paula Mibsud Bonici, kandidata tal-Partit Nazzjonalista se toħroġ fuq l-ewwel dissert, u l-avukat Amanda Spiteri Grek, kandidata tal-Partit Laburista li se toħroġ fuq it-tieni u r-raba' dissert. Nirringrazzjakom ħafna, inkom magħhom bħal-mintin. Andrew Atsopadi on 103 Malta's Heart.